Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek l-programm ieħor. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna l-paċi miegħek. Insejħu Teresa qaddisa fostna f'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ninġabru eżis semmija ħanajdu flimkien din it-talba. Alla ta' mħabba bla qis. Int wett is-saltna tiegħek li ċkejknin u llumli. Enna nimxu fit-triq tal-fiduċa li qed tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu l-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. L-aħħar darba eżis semmija konna qegħdin nitkellmu fuq din il-qaddisa fejn kienet qed tkellimna fuq l-imħabba. L-imħabba. Tajdinna tant tajjeb kif għandna nġibu ruħna. Kien hemm jeżisti dan li inti jkollok xi persuni antipatiki, ġrala li kellha hekk xi soru li kienet tħoss ċertu hekk antipatija lejha għalkemm kienet soru li tħobb verament lil Alla. U Teresa kienet tagħmel sforz kbir. Dejjem timxi fuq is-sentenza li għallimna l-mulej. Ħobb lil għajrek bħalek innifsek. U Teresina kienet tagħmel mill-aħjar tgħidilna kienet meta tintaqa' magħha titbismilha, titlob għaliha u tkompli tgħidilna ta' sikwiet ukoll meta ma kontx inkun fir-rikreazzjoni rrid ngħid waqt il-ħin tax-xogħol minħabba li kien ikolli l-okkażjoni li naħdem fl-istess uffiċċju ma' din is-soru meta t-taqbida ġewwinija tiegħi kienet tkun qawwija żejjed kont naħrab bħal soldat li jitlaq bil-moħħbi mis-servizz tiegħu. Billi jita bil-ħaq ma kienx taf b'xejn minn dak li jien kont inħoss lejha, qatt ma ġie xi suspett fuq il-għaliex tal-imġiba tiegħi hekk li baqgħet konvinta li l-karattru tagħha li kien joġobni. Darba fir-rikreazzjoni bejn wieħed u ieħor qalt li dan il-kliem. Tista' tgħidli Sur Teresa tal-Bambin Ġesu x'inhu dak li jiġbdek lejja daqshekk? Għax kull darba li tħares lejja narak titbissem. Dak li kien jiġbidni kien Ġesu moħbi fil-qiegħ ta' ruħha. Ġesu li jagħmel ħelu dak li huwa l-aktar mor. Jiena weġibta li kont nitbismilha għax kont nifraħ li nara ħaġa minn hawn id-dinja. Ma kontx żidt li dan kien mill-aspetti spiritwali biss, li tifraħ, imma bħala bniedma ma kienx ikun dan kienet tagħmel sforz u titbismilha. Madre maħbuba tiegħi diġà għedtlek li l-aħħar mezz tiegħi sabiex ma noħroġ tellifa fit-taqbidiet li kolli huwa li naqbad u naħrab minn fejn inkun. Dan il-mezz diġà kont qiegħda bih fin-novizzjat u dejjem swili tajjeb ħafna, madre tiegħi. Irid inġiblek eżempju li naħseb li jġielek titbissem matul wieħed mill-attakki tiegħek ta' bronkite darba fil-ħodu ġejt bil-kwiet kollu biex inġiblek lura iċ-ċwivet tal-grada ta' tqarbin
minħabba li kelli l-uffiċċju ta' sagristana. Fl-aħħar mill-aħħar ma kienieċ xi ħaġa kontra qalbi li kolli l-okkażjoni li narak, imma bil-maqlub kont ferħana ħafna. Għalkemm kont noqgħod b'sebgħinejn biex ħadd ma jkun jaf b'dan. Waħda mis-sorijiet mimlija żelu qaddisu li fis-sewwa kollu li kienet tħobbni ħafna, tajt il-kontra, meta ratni dieħla għandek madre tiegħi ħasbet li kont sejra nqajmek. U ridet toħod li ċwivet minn idejja. Iżda ħażina wisq biex naqbad u nagħtihomla u nċedi id-drittijiet tiegħi qed tilha bl-akbar mod pulit li stajt li jiena wkoll xtaqt li ma nqajjimiex u li jkun dmir tiegħi li nrott lura ċwivet. Illum nifhem li kienet tkun ħaġa aktar perfetta li kieku ċedejt lil din is-suru żagħżugħa iva, imma dejjem aktar anzjana minni. F'dan il-waqt din il-ħaġa ma fimtix. Għalhekk billi rrid li żgur nidħol għandek warajha, għalkemm bdiet timbotta l-bibsa biex ma tħallinix nagħmel dan, malaj ġara dak li konna qegħdin nibżgħu li jiġri. Iħsejjes li għamilna ġaluk tiftaħ għajnejk. Imbagħad madre tiegħi eħtija kollha waqgħet fuqi. L-imsejkna soru li webbist rasi magħha bdiet ħirġa b'diskors sħiħ li fi ftit kliem kien ifisser hija Sor Teresa tal-Bambin Ġesu li għamlet l-istorbju. Alla tiegħi kemm ma toġobnix. U jien li kont qiegħda nħoss kollox bil-maqlub ta' dan kelli xewqa qawwija li niddefendi ruħi ma b'xorti tajba. Ġieni ħsieb imdawwal għax qed li nnifsi li kieku kelli nibqa' nara kif nieħu raġun, żgur li ma kontx inkun nista' nibqa' nħares il-paċi f'ruħi. Minnaħa l-oħra ħassejt li jien ma kellix virtu biżżejjed biex inħallihom iwaħħlu fija bla ma ngħid xejn. Għalhekk l-aħħar tavla ta' salvazzjoni kienet il-ħarba u mal-ħarġa tajn battu tlaqt bla daq ta' trombi u trombetti waqt li s-soru l-oħra issuktat bid-diskors tagħha li kien jiġbaħ l-imprekazzjonijiet ta' Kamil kontra Ruma. Qalbi bdiet ħabbat hekk bil-qawwi illi ma stajx nitbiegħat u nixtħed bil-qiegħda fuq it-taraġġ sabiex nitenna fil-paċi bil-frott tar-rebħa tiegħi. Ma kienx hemm xi qdusija fin-nofs. Dan huwa minnu, madri għażiża tiegħi, iżda nemmen li kien aħjar għalija li ma għedx lili nnifsi fit-taqbida meta t-telfa kienet tidher żgura. Ja ħasra. Meta naħseb fi żmien tan-novizzjat tiegħi nara kemm kont għadni nieqsa mill-perfezzjoni. Kont nitnikket fuq ħwejjeġ hekk żgħar illi llum jagħtini d-daħqa kemm huwa twajjeb il-mulej li kabbarli lil ruħi u tal-ġwiena. Ix-xbik kollha tal-kaċċaturi mhumiex biżżejjed sabiex ibeżżawni għax għal xejn tinfirex ix-xibka quddiem il-għajnejn ta' dawk li għandhom il-ġwiena. Dan huwa mill-Proverbi. Aktar il-qudiem bla dubju dan iż-żmien ta' issa qatt jidhirli wkoll mimli nuqqasijiet, iżda issa ma nistaġeb xejn. U ma nitnikkiex meta nara li jiena id-djufija fiha nfisha bil-maqlub. U għabbija li niftaħar u f'kull jum ġdid nistenna li nikxef fija nuqqasijiet ġodda waqt li dejjem infakkar li l-nifsi li l-imħabba tagħti qatt tan-nubiet. Nieħu dejjem minn din il-minjera ta' kull ġid li Ġesu fetaħ li qudiemi. Fl-Evanġelu sidna il-mulej jfisser fiex jinsab il-kmandament ġdid tiegħu. Jgħid f'San Mattew, smajtux intqal ħobb lil ħabibek u għobot lil ladu tiegħek, imma jien ngħidilkom ħobbu lill-għedewwa tagħkom u tolbu għal dawk li jippersegwitawkom. Bla dubju fil-Karmelu ma niltaqgħux ma' għedewwa, iżda nħossu xi simpatiji jew li tħossok tinġibed lejn xi soru waqt li xi oħra iġġelek tagħmel dawra sħiħa biex tara kif ma tiltaqax magħha. U hekk bla ma tintebaħ din issir vittma ta' persekuzzjoni. Tajjeb mela, Ġesu jgħidli li din is-soru jeħtieġ li nħobba u jeħtieġ li nitlob għaliha
ukoll jekk l-imġiba tagħha twassalni biex nemmen li lili ma tħobbnix. Kemmek moħħa fil-Vanġelu mhux veru, anki jekk lili ma tħobbnix. Kintom tħobbu lil min iħobbkom, ikompli Ġesu. Xi ħlas jista' jkollkom għax il-midinbin ukoll iħobbu lil min iħobbhom. Iżda lanqas huwa biżżejjed li nħobbu, jeħtieġ li dan nuruh ukoll. Hija ħaġa minn hawn lid-dinja li nħossuna ferħana li nagħtu rigal lil xi ħabib u fuq kollox nieħdu gost nagħtuh xi sorpriża. Imma din mi imħabba xejn għax ukoll il-midinbin jimxu b'dan il-mod. Ara, dan huwa li Ġesu jissokta jallimni. Għati lil kull min jitolbok u min jaħodlok xi ħaġa tiegħek, titlobilux lura li tagħti lil daw kollha li jitolbuk xi ħaġa. Huwa inqas ħelu minn meta toffri xi ħaġa minn rajk mal-inqas ċaqliqa ta' qalbek mill-ġdid. Meta jitolbuna xi ħaġa bil-ħlewwa ma jiswilniex wisq biex nagħtuha. Iżda jekk b'xorta ħażina ma jużawx kliem sabiħ biżżejjed meta jitolbu ilna, ruħda mill-ewwel tqum fuq tagħha jekk ma tkunx imsawra fis-sod fuq l-imħabba. Din issib fraġun sabiex ma tagħmilx dak li tkun mitluba tagħmel u tkun biss wara li tkun ġelet lill-oħra tħoss in-nuqqas ta' ħlewwa fl-imġiba tagħha illi fl-aħħar tagħtiha bi grazzja dak li kienet urjita li tixtieq minn għandha. Jew tagħmlilha xi qagħdi żgħir li fis-sewwa kollu jitlob ħin 20 darba inqas minn dak li tkun ħadet biex bekk turi tajjeb id-drittijiet immaġinarji tagħha. Jekk hija ħaġa jibsa li tagħti lil kulħadd dak li jitolbu, hija ħaġa wisq aktar jibsa li tħallihom jaħdulek dak li huwa tiegħek, bla ma tistenna li jroddulek lura. U madra tiegħi qiegħda ngħid li hija ħaġa jibsa, imma aktar immissni qed li tidher jibsa għax il-madma tal-mulej huwa ħelu u t-toqol tiegħu ħafif. Meta jkun milquh tinħass il-ħlewwa tiegħu, hekk li nistgħu ngħidu mas-salmista ġrejt fit-triq tal-kamandamenti tiegħek wara li jien tkont wessajt li qalbi. Hija biss l-imħabba li tista' twessali qalbi. O Ġesu, minn xin din il-fjamma ħelwa qiegħda temni niġri ferħana fit-triq tal-kamandament ġdid tiegħek. Irrid nibqa' niġri fih sa dak il-jum imbierek li fih waqt li ninaqat mal-korteo tal-Verġni nkun nista' nimxi warajk fl-ispazji bla qis. Jien unanni l-anja ġdida tiegħek li hija dik tal-imħabba. Kont qiegħda ngħid Ġesu ma jridx li jiena nfittex li nieħu lura dak li huwa tiegħi. Din għandha tkun ħaġa ħafifa u naturali għalija la darba xejn mu tiegħi. Il-ġid ta' din l-art ħallejtu warajja bil-weda tal-faqar u għalhekk ma għandi ebda jett li nlum lil xi ħadd meta joħduli xi ħaġa li mhix tiegħi. Bil-maqlub għandi nifraħ meta nasal biex il-faqar inħossu. Fi żminijiet oħra kien jidilli li ma kont neħel ma xejn, iżda minn xhin fimt il-kliem ta' Ġesu qiegħda nara li f'xi okkażjonijiet jiena nieqsam il-perfezzjoni. Ngħidu aħna jiena naf tajjeb li mill-ħwejjeġ meħtieġa għall-pittura xejn mu tiegħi. Għadisa kienet pitter xi xbijat. Meta nkun sejra nibda xi biċċa xogħol, jekk insib il-pniezel u ż-żeba ta' taħt fuq, jekk xi riga jew mus ikunu għebu, is-sabar ikun se jitlaqni. U jkun jaħtieġ li niġbor il-kuraġġ tiegħi f'idejja it-tnejn sabiex dawn il-ħwejjeġ li jkunu naqsu nitlobhom lura bla ma nkun żorra. U minnu li xi drabi jkun meħtieġ li nitolbu lura il-ħwejjeġ meħtieġa. Iżda,
Jekk namlu dan bl-umiltà, ma nkunux qegħdin nuqsu mill-kmandament ta' Ġesu bil-maqlub, nkunu qegħdin inġibu ruħna bħal fqar li joħorġu jdejhom biex jilqgħu dak li jkunu jeħtieġu. Jekk jitbagħtu lura ma jistaġbux b'dan għax ħadd m'għandu xi dejn magħhom. Għali ma paċi, tfawwar ir-ruħ meta din tola aktar il fuq mis-sentimenti naturali tagħha. Le, ma hemm ebda għena li nistgħu nxebbħuh ma dak li jitemna bih min huwa ta' bilħaq fqir fl-ispirtu. Jekk jitlob bi-spirtu ta' ċaħda xi ħaġa meħtieġa u mhux biss ma jeħtieġilux jew ma jagħtiwilux imma saħansitra jfittxu li jaħdulu dak li diġà għandu u jkun qiegħed jimxi fuq il-kunsilli ta' Ġesu. Lil min ikun irrid itellek il-qorti jgħidilna u jeħodlok il-libsa, ħallilu wkoll il-mantar tiegħek. Li tħalli l-mantar propju jidilli li jfisser li tċedi l-aħħar drittijiet tiegħek, li tgħod lilek innifsek b'qaddej komuni bil-sir tal-oħrajn. Meta wieħed ikun ħalla l-mantar warajh, tkunlu ħaġa eħfef li jimxi, li jiġri, għalhekk Ġesu jżid. U jekk xi ħadd jiġilek timxi miegħu 1000 pass, mur miegħu 2000 oħra. U hekk mhux biżejjed li nagħti lil kull min jitlobni. Xi ħaġa jeħtieġ li jiena naraf minn qabel ix-xewqat ta' ħaddieħor. Nuri li nħossni tassew obbligata u mogħtija ġie kbir meta nkun niswa għall-oħrajn u jekk joħduli xi ħaġa li nkun qiegħda ninqeda biha jien m'għandix nuri li qed nibkiha. Iżda bil-maqlub għandi nidher farħana li nkun ġejt meħlusa minnha. Madri għażiża tiegħi ninsab il-bogħod ħafna billi ngħix dak li nifhem b'dana kollu ix-xewqa biss li għandi li nagħmel dan li jagħtini l-paċi. Wara wis aktar milli fil-jiem l-oħra inħoss li fissirt ruħi b'mod mill-ar. Għamilt bħal xorta ta' diskors fuq l-imħabba li żgur jajjik biex taqrah, aħfilli madra maħbuba tiegħi u ftakar li f'dan il-waqt l-infermieri qegħdin iwettqu miegħi dak li qiegħda nikteb. Ġifieri qed jagħmlu karitajiet miegħi di qed tgħid, ma jaħsbux darbtejn li jagħmlu 2000 pass. Hemm fejn 20 kienu jkunu biżżejjed u b'hekk stajt nikkontempla l-imħabba fil-fatt. Tinsewx qiegħda marida l-oħrajn iduru biha. Bla dubju ruħi hija mfewħa b'dan kollu dwar l-ispirtu tiegħi jkolli nisqar li huwa xi ftit paralizzat quddiem dedikazzjoni bħal din u l-pinna tiegħi tilfet il-ħeffa tagħha. Sabiex inkun nista' nikteb ħsibijiet jeħtieġ li nkun bħala sfowr waħdu. U din rari hija xortija, hekk kif naqbad il-pinna, ara xi waħda mis-sorijiet li tkun għaddejja qrib tiegħi b'midra fuq spallita taħseb li tħaffif l-ħsibijieti billi taqaf tpaċpaċ xi ftit miegħi. Xuxlief, papri, tiġiġ, żjara ta' tabib, kollox jitqiegħed fin-nofs waqt li qed nitkellmu. Biex ngħid is-sewwa dan it-tpaċpiċ ma jdumx wisq imma hemm aktar minn soru waħda twajba u kollha mħabba u wara f'daqqa waħda soru oħra li tqalleb il-ħuxlief titfa' xi fjuri fuq il-kubtejja forsi bil-ħsieb li tnebbaħni bidejat poetiċi. Jien li f'dan il-waqt ma jkolli ebda ħtieġa tagħhom aktar kont nażel li l-fjuri kienu jibqgħu jitbandlu fuq it-zokk tagħhom. U fl-aħħar għajjiena li noqgħod niftaħ u nagħlaq dan il-pitazz famuż, niftaħ ktieb li ma jkunx irid jibqa' miftuħ u ngħid fema sħiħa li nkun qiegħda nikkopja ħsibijiet tas-salmi u tal-Evanġelu għall-festa tal-Pirjura. Għax din kienet qed lesti dan li ġalli tal-madri biex meta tkun il-festa tagħha tirregalala dak li tkun kitbet fil-fatt li tkun qabdita stess. Dan huwa minnu ta' bilħaq
għax ma nagħmilx ekonomija fis-siltiet mill-kotba mqazza, ġifieri qed tgħid ma nagħmilx ekonomija mill-kotba mqazza għax tant qed tagħmel sentenzi li huma mill-Bibja fil-fatt, mill-kotba mqazza. Madri Aziza, kont inġelek titbissem sewwa, naħseb li kieku kelli noqgħod ngħidlek il-ġrajiet kollha tiegħi fl-imsaġar żgħar tal-Karmelu. Ma nafx jekk stajtx nikteb 10 rigi mingħajr ma niġi mfixkla. Dan m'għandux jagħmel li noqgħod nitħaq jew nieħu gost b'dana kollu għall-imħabba ta' Alla u ta' ħut is-sorijiet hekk mimlijin imħabba lejja infittex li nieħu bixra ta' waħda ferħana u fuq kollox li nkun hekk. Ara, daqsxejn, waħda soru li tqalleb il-ħuxlif għadha kif telqet meħdejja wara li qalt li bton ta' ħasra imsejkna waħd żgħira tiegħi. Żgur li qed jgħajjik li toqgħod tikteb hekk il-jum kollu? La tinkeċċ xejn, qedtilha, nidher li qiegħda nikteb ħafna imma fis-sewwa kollu ma jien qiegħda nikteb kważi xejn. Bis aħjar weġibitni b'mod ta' waħda żgura minn nfisha. Iżda huwa l-istess. Jiena ħinja bosta li qegħdin nagħmlu dan ix-xogħol għax dan żgur li dejjem jaljenak xi ftit. Fil-fatt jaljenani hekk bil-kbir bla ma nott ukoll iż-żjajar tal-infermieri illi minix qiegħda nikdeb meta ngħid li ma jiena qiegħda nikteb kważi xejn. Għax dik qed tkun marida jpoġġu anke forsi poġġuna fix-xemx fil-ġnien, solijiet għaddejjin, soru żgħira marida qed jarawha dejjem sejra lura. Kulħadd kien jaqaf ikellimha jagħmilha xi kompliment b'xorti tajba. Jien ma naqtax qalbi malajr u biex nurik kemm dawn huwa minnu madre tiegħi. Irid intemm minn fissillek dak li Ġesu għamel li nifhem dwar l-imħabba. Sa issa kellimtek biss dwar l-imħabba kif tidher fuq barra. Issa rrid nistqar miegħek kif nifhem li hija l-imħabba spiritwali biss. Ninsab żgura l-aħħar li mhux se ndum wisq ma nħallat il-waħda mal-oħra, iżda madre tiegħi la darba qiegħda nitkellem miegħek hija ħaġa żgura li ma tkunlix ħaġa jibsa wisq biex naqbad xirrid ngħid u tħoll il-marella imħabbla ta' bintek. Ġifieri taf il-madre tifhimha u jekk tgerfex, il-madre tifhimha għax tafa u tkun pronta tħoll il-problema. Fil-Karmelu mhux dejjem tista' tgħix fil-prattika skont littra il-kliem tal-Evanġelu, xi drabi jkollok tiċħad xi qadi qed tgħid ikollok tiċħad xi qadi. Minħabba l-uffiċċju li jkollok. Iżda meta l-imħabba tkun rabbiet eruq profondi fir-ruħ dan jidher ukoll fuq barra. Hemm mod hekk bi grazzja kif tiċħad lil xi ħadd dak li ma tistax tagħmel, illi ċaħda tagħti gost daqs ir-rigal stess. Huwa minnu li taħsibha inqas biex titlob xi ħaġa minn soru li hija dejjem lesta biex taqdik, ma Ġesu qal iddawwar spallejk lil min ikun irid jissellek minn għandek. U hekk taħt l-iskuża li jkollna id-dmir li niġħdu xi ħaġa lil xi ħadd m'għandniex nitbedu minn ħutna s-sorijiet li għandhom id-drawwa li dejjem jitolbu ħaġa jew oħra u lanqas m'għandna naqduhom biex nidhru sbieħ qudiemhom jew bit-tama li darb'oħra s-soru li nkunu dejnija tkun tista' truddilna lura b'xi qadi min-naħa tagħha. Għax Sidna l-Mulej qal ukoll jekk tisilfu xi ħaġa lil min tistennewh iroddilkom lura xi ħlas jista' jkollkom għax il-midinbin ukoll jisilfu l-midinbin bil-ħsieb li jieħdu lura daqshekk ieħor minn għandhom. Immintom għamlu l-ġid isilfu bla ma tistennew xi ħaġa lura u l-ħlas tagħkom ikun kbir. O iva, iħlas huwa kbir ukoll fuq l-art. Din it-triq mhux ħlief l-ewwel pass li nħossu fil-laħam il-ħaj li tislef li ma tistenna xejn lura huwa ħaġa jibsa għalina. Aktar nażlu li nagħtu għax nafu li dak li huwa moti ma għadux aktar tagħna. Meta tiġi xi soru li tgħidlek b'ton li jrid iħallik żgura, oħti,
neħtieġ il-għajnuna tiegħek għal ftit sigħat, ma tinkwetax għax għandi l-peress tas-superjura u jien nrodlok lura l-ħin titlef miegħi għax naf li tiżżar imħabbta ħafna. Waqt li fl-istess ħin taf tajjeb li dak iż-żmien misluf qatt mhu se jingħatalek lura, ikullek aktar ta' gost li taqbad u tgħid nagħtihulek. Dan ikun jogħġob lill-imħabba tagħna nfusna għax li nagħtu huwa qatt aktar ta' ġeneruż milli li nisilfu. U mbagħad bekk nuru lis-soru l-oħra li ma noqogħdux nistennew xi ħadd minn għandha. It-tagħlim ta' Ġesu kemm ma jaqbel xejn mas-sentimenti tagħna l-bnedmin. Mingħajr l-għajnuna tal-grazzja tiegħu ma jistax ikun mhux biss li ngħixuh fil-prattika imma wkoll li nifhmuh. Hawnhekk is-semmija ikkalla jrid se nifqu ma darb'oħra nibdew il-kapitlu ieħor ta' dan il-manuscript. Jinsadattant nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true.